L-erba' filgħodu ġie ppreżentat l-August Moonball ta' din is-sena, ballu li se jkun l-ewwel wieħed fil-presidenza ta' Miriam Spitzieri Zebono. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton ġie spjegat kif dan il-ballu sar parti integrali mill-kalendarju soċjali e kif numru ta' persuni jkunu qed jistennew dan l-avveniment minn sena għall-oħra. Din il-ballu jsir bris il-Malta Community Chest Fund biex tkompli tingħata l-għajnuna lil dawk li għaddejjin minn kura għall-kanċer bħalma spjegatilna l-President ta' Malta Miriam Spitzieri Zebono. Dejjem biskop wieħed biex jinġabru l-fondi għal Malta Community Chest Fund ser jerġa' isir din is-sena u l-iskop huwa li ngħinu il-min ikollu ċerta bżonnijiet. Immem ħidma partikolari li qed issir mill-Malta Community Chest Fund. Għaliex aħna qegħdin nagħtu għajnuniet f'kura speċjalizzata li tqum ħafna drabi eluf kbar lil nies bil-marda tal-kanċer illi il-kura tagħhom il-gvern għadu ma daħħalix fil-formularju. Din is-sena l-ballu se jsir fit-3 ta' Awwissu li ġej fil-Palazz Verdala bil-partiċipazzjoni tal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll ta' Happy Days Dance Studios li se jwasslu spettaklu mill-isbaħ għal dawk li se jattendu. Wieħed jista' jixtri l-biljett minn fuq is-sit tal-August Moonball u kull biljett jiswa €150. Min-naħa tagħha l-President appellat sabiex din is-sena jattendu aktar żgħażagħ għal dan il-ballu sabiex titkompla din it-tradizzjoni anke fost il-ġenerazzjonijiet futuri. Nixtieq illi nħajjar illi mhux nies ta' ċerteta biss, illi kollna element żagħżugħ fl-udjenza se jkun hemm mużika għaż-żgħażagħ fil-waqt il-ballu tal-qamar ta' Awwissu. Inħajjarhom għaliex jiddependi kollox mill-kontinwità. Giulia Falzon għal Net News.